Ġie ffirmat ftehim bejn id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa għal investiment ieħor fi spazju miftuħ, din id-darba fi żona magħrufa bħala tal-Papa. Bi proġett li mistenni jiswa madwar 60,000 euro, ġnien il-Kunsill f'Birżebbuġa se jingħata dera ġdida. Il-Perit Joseph Zerafa boffa ta' spjegazzjoni aktar fid-dettall tax-xogħlijiet li se jsiru. Se jiġu installati lampi ġodda LED li jdawlu aħjar il-ġnien. Se jsiru wkoll dwal fil-ħitan, partikolarment fejn hemm ir-rampi. Se jiżdied ir-railing tal-ħadid biex dan il-ġnien isir iżjed sigur. Il-bankiet eżistenti se jinżebgħu mill-ġdid u se tiġi installata sistema ġdida ta' kameras tas-sigurtà. Is-Sindku ta' Birżebbuġa Scott Camilleri saħaq li b'dan l-investiment qed jagħti lura l-ħajja lil ġnien il-Kunsill. Huwa spjega li permezz ta' dawn ix-xogħlijiet se jkunu qed jiġu aġġornati l-faċilitajiet rikreattivi u se tkun qed tiżdied l-aċċessibilità għal persuni b'diżabilità. Dan il-proġett se jkun iżid l-aċċessibilità kif ukoll ħajkun ta' proċess ta' immodernizzar tal-apparat rikreattiv għat-tfal tal-lokalità tagħna. Qegħdin naraw li dan il-proġett ikun wieħed li jitlessa fi żmien li ġej sabiex jingħata lura lill-pubbliku b'mod aħjar milli kien. Il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzu Azzopardi li preseda l-iffirmar ta' dan il-ftehim spjega li f'dan il-proġett hekk kif sar fi proġetti oħra simili se jkun qed jiġi rinovat spazju rikreattiv għat-tfal b'tagħmir aktar sigur u modern għas serħan il-moħħ tal-ġenituri jew dawk li jkunu qed jieħdu ħsiebhom.